اسمع قلوبنا بيلنا يلي سنولك لزباهان يا لينتيس جت مازمين هاير مولي هاير لي بموت هسار نوبنا وطايتنا الهايا ويسب في الأوامين فيك الآن بيشبالك مالأوما نكسبور ربها في صالتنا تقبلات مين Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U tal-Aziz illum it-tnejn tal-ottava tal-Eid, hekk l-Eid il-akbar festa għalina l-insara. Infakru il-qawmien mill-imwiet ta' Sidna Ġesu Kristu. U l-ġurnata tal-Eid fil-Knisja ngħixu għal 8 tim sħaħ. Ejjem nitolbu l-Mulej aħna li qegħdin ngħixu f'din is-sena partikulari fejn ma nistgħux noħorġu minn djarna, fejn għandna l-mard madwarna, għandna l-coronavirus ma nafux fejn hi, qed tolqod lil qrabatna lil ħbiebna lin nies nafuhom. Ejjem nitolbu l-Mulej jagħtina l-grazzja biex din l-esperjenza ta' Kristu mqajjem tkompli tibdilna. Hekk din l-qudiesa llum qed nofruha għal Karmelo Buttigieg. Bejjew issa nħejju ruħna għal din laqgħa mal-Mulej billi nitolbuh maħfra għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-art li bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubit tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek b'ulied ġodda. Għati lill-qaddejja tiegħek li permezz ta' ħajja tajba jibqgħu iħarsu fihom il-frott tas-sagrament ta' twelid ġdid li ħadu huma u jistqarru l-fidi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Narejt il-50, Pietru fil-mkien mal-11 qam u qal lil-lud bleħenoli: Nies tal-Ludija, u intom il-koll li toqgħodu f'Ġerusalemm, kunu għafu dan u simgħu sewwa se ngħidilkom jien. Ġesu ta' Nażaret kien bniedem li Alla ta'kom prova tiegħu permezz tal-mirakli u l-eġubijiet u s-sinjali li jagħmel bih fostkom, kif intom stess tafu. Lil dan Ġesu Alla telaqulkom fidejkom skont l-erf u l-pjan li fassal minn qabel. U intom neħħejtuh billi sallabtuh permezz ta' nies ħżiena. Imma Alla qajmu mill-imwiet billi ħall l-irbit tal-mewt, għaliex ma setax ikun li l-mewt iżommu taħt is-seta tagħha.
Għax David jgħid fuqu: Żammejt lil mulej dejjem qudiemi, għaxu fuq il-lemin tiegħi biex qatt ma nitħarrek. Għalhekk ferħet qalbi u mtela brena il-sini u ġismi wkoll jistrieħ fit-tama. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet li ruħi u ma tħallix il-qaddis tiegħek jara t-taħsir. Inti għarraftni t-triq tal-ħajja, timlini bil-ferħ meta nkun quddiemek. Ħuti, ħalluni u ngħidilkom kif inħossa fuq il-Patriarka David. U miet u kun mitfun, u l-qabar tiegħu għadu magħna sal-lum stess. Is-sow kien profeta u kien jaf li Alla ħaliflu b'ġurament li kellu jqiegħed fuq it-tron tiegħu bniedem ġej minn nislu. David ra minn qabel u ħabbar il-qawmin tal-Messija u qal: la kien mitluq fl-imwiet u lanqas ġismu mara it-taħsir. Lil dan Ġesu Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna l-kol xhieda. Għalhekk issa li Alla għallih fil-leminija tiegħu u arċiva minant il-Missier l-Ispirtu Santu li kien imwiegħed u sabu fuqna kif qegħdin taraw u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Jienet lill-mulej insidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żżomm f'idejk xortija. Imbierek lill-mulej li tani l-fema, imqar bil-lejl qalbi tgħallimni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi, u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Int tgħallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tar-fer quddiemek, hemm il-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Alleluja, alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien, in-nisa telqu malajr minn ħdejn il-qabar. Kellhom biża' u ferħ kbir u marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxiepli tiegħu. U wara, iltaqa' magħhom Ġesu u qalilhom: Isliem għalikom. Huma resqu leh, qabdulu riġlejh u nxteħtu qudiemu. Imbagħad Ġesu qalilhom: tibżgħu xejn, morru waslu l-aħbar lill-ħuti biex jitilqu lejn il-Galilija, lili jarawni hemmhekk. Huma sejrin xi wħud mill-għases marru l-belt għand il-qassisin il-kbar u tawhom l-aħbar ta' kull ma kien ġara. Dawn inġabru flimkien ma' xjuħ, ftehmu bejniethom u taw lis-soldati kemm xa flus ġmiela u qalulhom: ejdu hekk. Ġew id-dixxiepli tiegħu bil-lejl u serquh waqt li konna reqdin. U jekk il-gvernatur jisma' b'dan, aħna nġaluh jemmen u lilkom neħilsukom minn kull inkwiet. Dawk ħadu l-flus u għamlu kif qalulhom, u din il-biċċa xterdet hekk fost il-lut sal-ġurnata tal-lum. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-ġrajja ta' Kristu li qam mill-mewt iġrajja li l-kol kemm aħna nafuha, nafu l-istorja. Parti nistgħu ngħidu mill-istorja ta' ħajjitna. Dan l-avvenimenti ċelebrajnihom minn konna tfal.
il-memorja tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu, nistgħu ngħidu li rċevejnija mill-ġuf stess ta' omna. Però xi kultant dawn l-affarijiet irridu nifhmu li l-hemm mill-istorja hemm ir-realtà. Hemm din ir-realtà ta' Alla li sar bniedem u li bħala qisu l-iskop ewlieni tal-ħajja tiegħu għażel il-passjoni, il-mewt u l-qawmien. Dan il-misteru tas-salib li miegħu hemm marbuta il-glorja li aħna msejħin ngħixu. Kieku Alla ried kien jagħżel mod ieħor biex isalvana. Kieku Alla ried kien jagħżel xi ħaġa oħra biex jurina l-aktar ħaġa profonda tal-umanità. Però għażel li jagħti glorja lis-salib. Għażel li jqaddes il-mument tad-diffikultà. Mhux id-diffikultà li nġibu bidejna, għax dik tkun tortana. Però fil-ħajja mhux kollox wartu żgħar. U bil-mod il-mod aħna rridu nimmaturaw fil-ħajja billi nitalmu naċċettaw l-avvenimenti kif jiġu. U minn dawk l-avvenimenti nippruvaw noħorġu l-aħjar. Nippruvaw ngħixuhom f'relazzjoni ma' Alla, fid-dialogu miegħu u ma ningħalqux fina nfusna imma ningħataw għall-oħrajn. Fil-fatt dak li għamel Ġesu fuq is-salib, dik kienet l-offerta ta' ħajtu għalina. Seta bħala bniedem waqaf fuq qagħti gerger u jibki xortieħ. Però Ġesu ma qagħdx jibki lilu nnifsu. Ġesu baqa' miexi b'determinazzjoni lejn is-salib u offra kollox il-missier sal-aħħar. Fidejk mulej jinnerħi ruħu. U hemm fuq is-salib tagħna wkoll l-ommu u lid-dixxiplu li qallu biex jieħu ħsiebha. Ejjew nitolbu l-mulej aħna li qegħdin ngħixu l-ħajja tagħna mhix salib il-ħin kollu kif għedna kemm il-darba, però xi jiġi s-salib ejjew naċċettawh. Ejjew nitolbu l-mulej jenna narfu d-differenza bejn is-salib li noħloq jien u s-salib li jibgħat li hu. Bejn l-affarijiet li nista' nibdel għax forsi jkun tort tiegħi li jintħalt f'xi ħaġa u rrid nitlob il-mulej il-kuraġġ biex ninbidel malajr kemm jista' jkun u l-affarijiet li m'għandix kontroll fuq li jitolbu minni li nagħmel bħal mulej fidejk mulej innerħi ruħi. Dawn iż-żewġ affarijiet kemm jekk tort tiegħi, kemm jekk m'għandix kontroll fuqu, jitlob minni li jien niddialoga mal-mulej. U minn dan id-dialogu hawnhekk naraf l-affarijiet li jistgħu jinbidlu u nitolbu d-don tal-qawwa biex ninbidel malajr kemm jista' jkun u jekk l-affarijiet ma jistgħux jinbidlu għandi nintelaq f'idejh. U għandi nitlob imbagħad l-erf biex naraf id-differenza. Naraf id-differenza bejn l-affarijiet li nista' nikkontrolla jien, li nista' naħdem għalihom u oħrajn li ma nistax nibdilhom, ma jistgħux jinbidlu. Forsi hemm proċess tan-natura, forsi hemm mart, forsi hemm xi slaleb oħra li issa kien hemm żballu ma nistax nirranġah. Allura l-mulej nitolbu jagħtini l-erf biex ma naħlix ħin mal-affarijiet li ma jistgħux jinbidlu, imma mbagħad jagħtini l-erf biex ninduna bl-affarijiet li nista' nibdel u biex jagħtini l-qawwa li nibdilhom. Ejjew nitolbu l-mulej jagħtina l-qawwa tiegħu u nibdew minn issa nitolbuh l-Ispirtu Santu li ser jibgħat fil-Knisja li bagħtu fil-Pentekoste biex hu jagħtina l-qawwa l-erf tiegħu biex nindaw l-affarijiet u l-qawwa biex ninbidlu. Fiskiet nitolbu fuq dan.
U t-leżis issa resqu talbna l-missierna tas-sema li dejjem jismana. Ejjew nitolbu għalina l-kol biex dal-misteru tal-għid li qed ngħixu mid-djar tagħna iġib bidla u bidla għall-aħjar li fija di l-bidla nintaqgħu aktar ma' Alla u mal-oħrajn u mal-verità tagħna nfusna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jew nitolbu għal dawk kollha qegħdin jieħdu ħsieb din is-sitwazzjoni li nsabu fija. Kemm il-gvernijiet tal-pajjiżi li jridu jieħdu d-deċiżjonijiet, ix-xjenzati li jiżviluppaw l-istatistiċi, it-tobba, in-nurses, il-morda u l-familjari tagħhom. Nofruhom mulej kull waħda minn dawn il-persuni u nitolbuk tgħinhom inti tieqaf magħhom u twassalhom biex jieħdu l-aħjar deċiżjonijiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nofrilek Mister Ħanin ukoll kull persuna li qed tismana mid-djar il dawk kollha li għaddej minn xi diffikultà biex dan mument tad-dar iservi aktar opportunità biex nikbru u mhux biex nitfarku. Ismana nitolbuk mulej. U fiskiet issa resqu it-talb tagħkom lil mulej. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Anja ta' ferħin semmu friġ l-altar tiegħek. Anja ta' ferħ ta' għadna ħaġa waħda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistħoqlok hawnna Tolbu tibri s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mejdejk s-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej, ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex dawk kollha li jiġġeddu bl-istqarrija ta' ismek u bil-magħmudija jiksbu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu u l-ħaruf tal-għejd tagħna. Huwa l-ħaruf tas-sew li neħħad nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għejd imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-saltna u s-satat tal-anġli jinġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej tilajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raħibati ħal ħobb sraddi l-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Karmelo, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Kristu għamil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għamil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Lil Kristu tal-ħdejja, jissit wissu l-tqan, bebi fuq il-mewt, qawwiet u setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammil mewt, Kristu
saltan hai, halleluja. Ejja wissa ek tinaqdu miegħi biex mid-djar tagħkom hekk tagħmlu flimkien miegħi din it-tqarbina tax-xewqa. Ġesu li qiegħed preżenti f'kull wieħed waħda minna nistgħu nirċevuh permezz tax-xewqa tagħna billi nirrikonoxxu din il-preżenza kemm fl-Ewkaristija kemm ukoll din il-preżenza fil-qalb tagħna li tibqa' hemm dejjem anke jekk aħna midinbin. Wara jew nduru lejn dan Ġesu ngħidulu. Ġesu jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħawti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fawar fruħna mulej il-grazzja tal-misteru tal-għajd u lil dawk li qabbattom it-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem, għamel li jkun jistħoqilhom jirċievu d-doni tiegħek. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ejja wissa fit-tmiem din il-quddies nduru lejn Omna Marija u nitolbuha bit-talba li talbitna minn dan is-santwarju biex tieqaf għalina b'mod speċjali f'dan iż-żmien ta' din il-pandemija. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej tiegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Ummanna tlabalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej tiegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Ummanna tlabalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej tiegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Ummanna tlabalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Spiritu qaddis tal-mulej, dawa lil-moħna lil-qalbna bismik, kuna lina ser milja ta' kull fer.